L-ewwel kap tal-Partit Nazzjonalista Awċi l-iżgħar li qatt kellu l-partit u potenzjalment kapaċi jkun l-iżgħar Prim Ministru ta' Malta, riżultat li biddel l-istorja politika Maltija. Nemmen illi llum ktibna kapitlu ġdid għall-Partit Nazzjonalista. Kienet din l-evalwazzjoni tal-ġurnal Times of Malta b'analiżi fuq il-bosta records li nkisbu malli Alex Borch ġie elett kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Alex Borch issawwa l-ewwel kap tal-Partit Nazzjonalista Awċi u fost l-10 kapijiet fl-istorja tal-partit. Alex Borch huwa wkoll l-iżgħar li qatt ġie elett fit-tmexxija miż-żewġ partiti ewlenin. Storika fiha nfisha anki għal fatt li l-età medja ta' kap ta' partit politiku f'Malta ta' 46 sena biex bekk wara 76 sena ta' storja politika Maltija. Alex Borch fl-età ta' 30 sena kiser ir-rekord tal-eks Prim Ministru Dom Mintoff li kien sar mexxej Laburista fl-età ta' 33 sena lura fl-1949. Il-Times elenkat ukoll ir-riżultat ta' din l-elezzjoni li ma' marġini minimi raw lil Alex Borch jikteb l-istorja tal-elezzjonijiet interni tal-Partit Nazzjonalista. Apparti minn hekk it-Times evalwat anke l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch bħala persuna li potenzjalment jista' jkun l-iżgħar Prim Ministru ta' Malta u Għawdex, dan anki jekk l-elezzjoni tiġi fi żmienha u jekk jiġi magħżul mill-poplu jikser ir-rekord tal-Prim Ministru Ugo Mifsud li kien ġie elett Prim Ministru fl-età ta' 35 sena fl-1924. Bla dubju elezzjoni tar-rekords b'kapitlu ġdid li beda jinkiteb fl-istorja tal-Partit Nazzjonalista u tal-Gżejjer Maltin.